faċi maqom ħbib. Il-lum suppostu għal-rabaħat matul is-sena, man billi ħabat it-tnejta frar il-Knisja tagħmel il-festa tal-preżentazzjoni, illi fil-prattika tagħlaq biha l-festi tal-miliet, ġewwa r-rakkonti tat-tfulija ta' Ġesù. Bħal kull silt oħra tal-Vanġeli kun hemm ħafna riflessjoni x'tagħmel. Jiena żilt waħda dejjem laqatni l-vers fir-rakkont tal-lum li jgħid missieru u ommu baqgħu mistaġba b'dak il-kliem li kien qiegħed jingħad fuqu. X'kien hemm li tibqa' mistaġeb? Kien hemm kliem ta' min jistaġeb fuqu fih innifsu, imma kif kuntrast ma' kliem ieħor li ntqal, xi kliem intqal dakinhar x'mun il-panegirku li għamel lil Ġesù x'kien. L-ewwel nett li sa jkun il-glorja tal-poplu ta' Iżrael. Immaġinaw il-Madonna u l-San Giuseppe jaraw id-daqsxejn ta' tarbija dgħajfa, x'tarbija dgħajfa. F'era, tantu veru anke l-offerta tagħhom dik in-nar tal-preżentazzjoni kienet pagamim li kienet l-offerta tal-fqar mhux ħaruf, imma kienu qed jippreżentaw l-ikbar ħaruf tal-istorja, l-ħaruf tal-Alla li neħħidnu bit tad-dinja. Glorja tal-poplu ta' Iżrael. Salvazzjoni għal popli kollha, issa ħriġna minn Iżrael, il-vokazzjoni universali ta' Ġesù. U dawl għall-ġnuż. Dawl biex idawwal il-ġnuż. Naġa ngħid immaġinaw da' żewġ poveri ġenituri jisimgħu x'ħajkun il-futur ta' dat tifel. Diġà kien diffiċli mhux jemnu għax kienu jemnu. Imma f'dal kontest ta' faqar jaraw dal-kobor kollu, imma mbagħad ftit wara, allura baqgħu 15 żgur, jisimgħu lil x'mun jgħidilhom li da sa jkun sinjal li jmeruh. Sinjal li jmeruh meta għandek sinjal daqshekk b'saħħtu, meta għandek personaġġ daqshekk qawwi, daqshekk qaddis, kif tmerih? Dal-misteru tad-dnub tal-bniedem. Bdiħad dewa ħadam u Eva, illi ħasbu li għallu rival tagħhom, irid jikber minn fuq darhom, li lilhom irid iżommhom imċekklin żgħar, u jibdew il-lotta. U l-lotta baqgħet sejra, u l-lotta tibqa' sejra, malli ħareġ fil-ħajja pubblika tiegħu, mar fis-sinagoga ta' Nazaret, l-ewwel il-Vanġelu jgħid għajnej kulħadd fis-sinagoga kienu msamrin fuqu, bdejna bl-entużjażmu. Il-glorja ta' Iżrael, ecc. Malli beda jispjegalhom undu naw li qed jgħid għalihom, jgħid il-Vanġelu, rridu jitfgħuh minn fuq l-olja li fuqha kienet mibnija il-belt tagħhom. U din hija l-istorja tiegħi u tiegħek u hija l-istorja tad-dinja. Ġesu anke aħna li b'xi mod qegħdin viċin, ħafna drabi nentużjażmaw ruħna sakemm ma jolqotniex. Ma li jolqotna u jgħid xi ħaġa li ma taqbilx mal-mod kif nirraġunaw aħna. Da' sekta, anke n-nestajba, da' sek, nitilquh. U dak huwa kbir ta' sfiduċja. Jiġifieri meta jkollna il-problemi, isu alla ma jafx għandu jgħidilna għall-ġitt tagħna mhux għall-ġitt tiegħu alla x'sajħu mill-mod kif ngħixu aħna. Għall-ġitt tagħna. U di tiġri l-soċjetà. Is-soċjetà kultant tagħmel xi film sabiħ fuq Ġesù jdum juruh ma nafx kemm, speċjalment meta jiġi l-miliet u lajt. Imbagħad tipprova tkissirlu t-tallim tiegħu minn kull naħa. Din hija l-istorja li jgħix Ġesù u l-istorja li ngħixu aħna, hija l-istorja tal-Knisja. Aħna għandna nippruvaw blajnu natalla li konna ħafna iktar stabilità u koerenza fil-ħajja tagħna. Illi mhux meta għandna l-entużjażmu viva Ġesù u meta narġa' ngħid għax hemmhekk turi għall-fiduċja meta jolqtuk għax jgħid xi ħaġa li miskont is-sensibilità tiegħek. Nitolbu ħjejna għaliex jekk ngħixu it-tagħlim tiegħu żgur li permezz tagħna Ġesù isir ukoll id-dawl tad-dinja. Il-paċi magħkom.